Naqsu b'464 il-persuni li qed jirreġistraw għax-xogħol. Dan meta wieħed iqabbel Lulju ta' din is-sena ma' Lulju tas-sena l-oħra. Dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li hija bbażata fuq tarif tal-Korporazzjoni tal-Impjiegi u t-Taħriġ. Skont din l-istatistika tnaqqis fil-qatt kien irrapportat fost l-etajiet kollha. L-istatistika tal-NSO tikkonferma dak li l-ġimgħa l-oħra ħareġ mill-Aġenzija tal-Istatistika Ewropea fejn intqal li Malta għandha t-tielet l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa. In-numri tal-NSO juru wkoll kif mill-aħħar ta' Jannar ta' din is-sena Malta rat tnaqqis ta' kważi 1000 persuna tirreġistra jew 5 persuni inqas kuljum. Meta bdiet din l-amministrazzjoni fuq ir-reġistru tal-qatt kien hemm 7,279 persuna. Fi 17-il xahar din iċ-ċifra naqset bi kważi 450 persuna. Dan jikkontrasta mal-aħħar 17-il xahar tal-amministrazzjoni preċedenti meta n-numru ta' nies jirreġistraw żdied b'725. Jidher li fost l-aktar li gawdew mill-politika ekonomika ġdida tal-Gvern kienu l-Awċin. Fl-aħħar 17-il xahar tal-amministrazzjoni preċedenti, l-Awċin mingħajr impjieg żdiedu bi 8%, filwaqt li matul l-ewwel 17-il xahar tal-amministrazzjoni preżenti kien hemm tnaqqis ta' 4%.